Il-Premju Nazzjonali tal-Ktieb ilu jittella sa mill-1971 taħt titli u formazzjonijiet differenti. Illum il-ġurnata dan il-premju prestiġjuż għadu jittella imma bgħad ta' kbar ta' kategoriji u mill-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb. It-tim tal-Sinna ltaqa' ma' Mark Camilleri, il-President ta' dan il-Kunsill. Il-Premju Nazzjonali tal-Ktieb huwa importanti għaliex jiċċelebra l-aqwa kotba li jiġu pubblikati matul dik is-sena partikolari. Il-kotba huma ovvjament simbolu rappreżentazzjoni importanti tal-kultura u s-soċjetà ta' dak iż-żmien u bekk il-Premju Nazzjonali tal-Ktieb huwa wkoll ċelebrazzjoni nazzjonali. Il-premju għadda minn ħafna tibdiliet f'dawn l-aħħar snin. Wieħed mill-aspetti li u iktar tangibbli ħanajdu hekk huwa li l-premju finanzjarjament dejjem żdied, jiġifieri filli kien 700 euro, mbagħad għamilni 1000, issa ġie 2000, issa ġie 4000 euro. U huwa importanti li l-kittieb jiġi rikonoxxut b'somma finanzjarja sabiħa. L-ewwel ħaġa għal fatt li l-valur intrinsiku tal-prodott kulturali huwa valur għoli ħafna għalkemm ma tantx diffiċli ħafna tikkwantifikah finanzjarjament. Huwa xogħol li jieħu ħafna xogħol prattikament ħafna dedikazzjoni għaliex biex tikteb kotba tajbin wieħed irid ibati u jagħmel ħafna xogħol. U allura il-premju finanzjarju ta' dak ix-xogħol kollu li tkun għamilt huwa ġustifikat. Min-naħa l-oħra tajjeb ukoll il-premju finanzjarju jkun għoli għall-kittieb biex ninċentivaw ovvjament iktar kitba li hija ta' kontribut għas-soċjetà li hija iktar ta' kwalità. U fl-istess ħin il-kittieb huwa inċentivat ukoll biex jikteb u jipproduċi xi ħaġa aħjar għaliex l-istandards tal-premju għolew ħafna, żdiedu ġieli jkun hemm każijiet fejn il-premju ma jintrebaħx ukoll u dik hija possibilità. U għal dik ir-raġuni wkoll żidna wkoll l-istandards maż-żieda tal-premju finanzjarju. Bidliet oħrajn illi saru fil-premju u illi samna l-premju f'żewġ kategoriji prinċipali, il-kategorija ta' tfal u l-kategorija għall-adulti. Dawn huma żewġ kategoriji differenti illi jirrikjedu ovvjament tip ta' natura ta' xogħol differenti. Il-premju tal-kategorija ta' tfal semmejnieh il-Premju Nazzjonali tal-Ktieb Premju Terra Maxka u dak jitħabbar mal-inaugurazzjoni tal-Festival Nazzjonali tal-Ktieb. U dan għaliex waqt il-Festival tal-Ktieb fil-ħinijiet ta' filgħodu jkollna ħafna tfal tal-iskejjel u xtaqna nagħmlu din il-kombinazzjoni biex permezz tal-Festival Nazzjonali tal-Ktieb nippromovu lill-iskejjel u l-tfal Maltin kotba ta' kwalità. Ġifieri aħna ma rridux biss illi in-nies jaqraw, jħobbu jaqraw, imma li anka jaqraw kotba tajbin. U anka għal fatt li t-tfal huma esposti għal ħafna affarijiet, ħafna affarijiet fl-industrija tal-entertainment. Importanti li l-ktieb, il-prodott tiegħu jkun ta' eċċellenza. Għalhekk jekk irridu nrawmu l-imħabba tal-qari fit-tfal huwa importanti li t-tfal nesponuhom għal kotba sbieħ. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.